Gvern ġdid jekk jingħata l-fiduċja se jfaċċja uħud mill-ikbar sfidi ekonomiċi, soċjali u finanzjarji li qatt tiffaċċja gvern f'dan il-pajjiż. F'Marsa Skala l-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li jekk naħsbu li dawn l-isfidi nistgħu niffaċċjawhom billi narmu nofs il-poplu fil-ġenb, inkunu qed noħolmu. Għandna bżonn poplu wieħed maqut fejn nużaw ir-riżorsi ta' kulħadd. Mingħajr ma niddejqu b'realizzazzjoni li kull min irid jaħdem sabiex nilħqu l-aspirazzjonijiet tagħna bħala poplu, bħala familji, bħala negozju ngħidulu merħba magħna, aħna lesti li naħdmu miegħek, aħna lesti li naħdmu flimkien, aħna lesti li mmexxu lil dan il-pajjiż il-qoddim. Appella lil dawk li jħaddnu twemmin Laburista u lil dawk li batew fl-aħħar snin mingħajr ma għamlu xejn ħażin biex fis-sija tal-prova jgħinu lil Partit Laburista ikun moviment li jaħdem għal soċjetà ġusta. Ngħidilkom iva, erġgħu kunu soldati tal-azzar u għejnuni biex nerġgħu niftħu dan il-partit u nagħmluh moviment ta' kulħadd. Il-poplu għal Joseph Muscat huwa iddisgustat bil-mod ta' kif qed jitmexxa pajjiżna, b'mod partikolari ħafna nazzjonalisti ġenwini. Ejjew fostna għax dan huwa il-moviment tagħkom ukoll u ħassibu bibien miftuħa bera sabiex iwettqu dan l-istil ġdid ta' politika. Min huwa disgustat bil-gvern ma jrid sempliċement tibdil fl-ismijiet, iżda jrid li pajjiżna ikollu moviment li ilu ħafna jitkarrab għalih. Din mhijiex kwistjoni ta' għażla għaliex il-Partit Laburista biex jibqa' rilevanti jrid ikun disponibbli għas-soċjetà kollha. Partit politiku ma jridx jibża minn bidliet soċjali għal il-mexxej Laburista. Semma kif pajjiżna għadu jistenna l-liġi tal-IVF u kuljum milli jgħaddi qed inċaħdu lin-nisa f'pajjiżna li ma jistax ikollhom tfal b'mod naturali milli jkollhom tarbija. Jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja, l-ewwel liġi li gvern ġdid jgħaddi mill-Parlament il-ġdid tkun il-liġi tal-IVF. Ħalli ma nkomplux inkaxkru saqajna u nċaħdu lil dawn l-ommijiet milli jagħlqu magħhom lil wliedhom kif għandhom dritt li jagħmlu għax dik hija soċjetà ġusta. Tem jgħid li kif kien konvint fil-bżonn tal-libertà ċivili tad-divorzju, hekk ukoll huwa konvint fil-ħtieġa ta' din il-liġi.